F'Marzu tal-1972, propju 50 sena ilu, il-Gvern Malti iffirma r-reviżjoni tat-Trattat tad-Difiża mal-Gvern Ingliż. Dan hekk kif wara l-kisba tal-indipendenza f'Settembru tal-1964, il-Gvern Malti iffirma ftehim ta' diviża mal-Gvern Ingliż għal perjodu ta' 10 snin. Wara li nbidel il-Gvern f'Ġunju tal-1971 bdew negozjati bejn iż-żewġ pajjiżi. Dan wassal biex fis-26 ta' Marzu f'Marlborough House f'Londra ġie ffirmat ftehim bejn il-Prim Ministru Malti ta' dak iż-żmien Don Mintoff u s-Segretarju tal-Istat Ingliż Lord Carrington. Il-biera Londra, Marlborough House, il-Gvern Malti ifferma il-ftehim il-ġdid dwar il-bażi militari Ingliża f'Malta. Hawnhekk intlaħaq ftehim li kien jara li sal-aħħar ta' Marzu tal-1979 l-Ingliżi aħallu darba għal dejjem il-bażi militari f'Malta. F'dan il-perjodu ta' 7 snin, l-Ingliżi intrabtu li jħallsu ferm aktar minn dak li kienu jħallsu qabel. Dan hekk kif intrabtu li jridu jħallsu 14 miljun lira sterlina fis-sena. Kważi triplu minn dak li kien innegozja George Borch Olivier u lotjiet ma kinux parti minnhom self bħal dak tal-1964. In-negozjati bejn Mintoff u Carrington kienu mill-aktar ibsin sakemm Malta ħadet pakkett favorevoli li stimula l-ekonomija. Carrington kien qal li Mintoff kien l-aktar negozjatur qiebes li sab.